Mill-2008 kien hemm 775 persuna taħt is-16-il sena li tresqet quddiem il-qorti. Minn dawn 566 huma subien u 209 huma bniet. Dan it-tarif irriżulta minn mistoqsija parlamentari li saret lill-Ministru tal-Intern u Sigurtà Nazzjonali Carmelo Abela. L-aktar snin li fihom tresqu minorenni l-qorti kienu mill-2010 sal-2012. Fil-fatt jirriżulta li fl-2010 l-ammont ta' adolescenti li tresqu kienu jammontaw għal 136, fl-2011 128 u fl-2012 109. Fost ir-reati kien hemm l-omiċidju volontarju, serq, ħsarat volontarja, ksur ta' bonordni, feriti fuq persuni, prostituzzjoni, użu ħażin tat-telefon u ksur ta' regolamenti dwar it-traffiku, it-tipjib, żibel u skart. Iżda xtejt il-liġi dwar dawn l-adolescenti, tkellimna mal-avukat Din Healy li qal li hemm ċerti eżenzjonijiet mir-responsabbiltà. Huma wkoll eżentati dawk it-tip ta' persuni li jkollhom inqas minn 16-il sena mill-responsabilità kriminali bħalma qegħdin ngħidu fil-każ ta' persuni li jkollhom inqas minn 14-il sena jekk l-att li jkun magħmul ma jiġix provat li jkun akkumpanjat bil-ħażen. Ovvjament issa x'inhu huwa l-ħażen irid jiġi provat u jiġi kwalifikat bil-provi li jitresqu quddiem il-qorti kompetenti dik li jgħidu l-qorti tat-tfal il-Juvenile Court. L-avukat Healy spjega x'jiġri f'każ dawn l-adolescenti jaġixxu bil-ħażen. F'dak il-każ imbagħad jekk jinstabu ħatja li jkunu għamlu dawn it-tip ta' atti kriminali akkumpanjati bil-ħażen dak il-pjena stabilita li tkun stabilita bil-liġi kriminali tonqos bi grad jew tnejn. Il-kodiċi kriminali jitkellem ukoll fuq dawk l-adolescenti ta' taħt l-14-il sena li jwettqu reati kriminali. Huma persuni li jkunu kompletament eżentati minn dik li jgħidula il-criminal intent, ir-responsabilità kriminali. Ma titkellimx dwar dan biss imma liġi titkellem ukoll dwar il-fatt illi dawn il-persuni għalkemm ma jistgħux jinstabu ħatja fil-sens veru propju tagħha ta' att kriminali, però jista' jkun hemm is-setat tal-Ministru li dawn it-tip ta' persuni jekk ikun hemm u jekk jirriżultaw dawn it-tip ta' atti u dawn il-persuni jibdew juru ċertu tendenzi allura l-Ministeru kompetenti jkun jista' jieħu miżuri biex dawn il-persuni jitqiegħdu taħt atti ta' kura.